L-Assoċjazzjoni tas-Saħħa Mentali għat-tfal u l-adolescenti flimkien ma' Pembroke Atleta organizzaw 8 edizzjonijiet tal-ġirja għall-benesseri mentali bis-sapport ukoll tal-Eurosport. L-attività bdiet fis-9:30 ta' wara nofsinhar fil-Park Nazzjonali f'Taqali. Bilan ta' din il-ġirja huwa li jiżdied il-ħarsien għas-saħħa mentali fit-tfal u żgħażagħ u li wkoll tinqeret l-istigma fil-konfront tan-nies li jkollhom problemi tas-saħħa mentali. Ma' dan l-istazzjon tkellmet il-President tal-Assoċjazzjoni tas-Saħħa Mentali għat-tfal u l-adolescenti Rosemary Sacco, fejn spjegat li permezz ta' din l-attività inġabru fondi biex tiżdied l-edukazzjoni f'dan il-qasam. Din hija fundraising event kemm għalejkam kif ukoll għall-Pembroke Atleta. Minnaħa għalejkam il-fondi li niġbru nużawhom biex imbagħad norganizzaw ħafna konferenzi, workshops matul is-sena u lantana u li nittrejnjaw il-professjonisti sabiex dejjem inżidu l-istandard fis-saħħa mentali tat-tfal u żgħażagħ. L-attività kienet tikkonsisti f'ġirjiet ta' 5 kilometri u 10 kilometri kif kol mixja ta' 3 kilometri bl-annimali domestiċi. Fost il-ġirjiet saret ġirja bir-roti ta' kilometru għat-tfal ta' età tenera. Net News tkellem ukoll mas-Segretarju Ġenerali tal-Assoċjazzjoni Daniel Vella Fondacaro li insista kemm l-isport huwa l-aħjar għodda sabiex iġġieled l-ansjetà u d-depressjoni u fl-istess ħin issaħħaħ is-saħħa mentali. L-sports u l-mental health huma żewġ topics li kemm fir-riċerka u anki fil-prattika jiġu amalgamati ħafna flimkien, kemm għax l-isport huwa importanti ħafna għal mental health, jekk inti tkun sportiv ovvjament ħadbedek minn fizzi ħżien, ħaddik iktar struttura fil-ħajja u riċerkaturi li tgħin anke fil-kondizzjonijiet bħal depression, anxiety, ADHD, etc. Imma fl-istess ħin li jkollok mental health tajba hija importanti ħafna l-atleti. U nemmen li f'dal-pajjiż għadna lura fejn tidħol riżorsi minn dak l-aspett. Din tiġrija apparti li ovvjament tippuxja ħafna l-kunċett ta' child and adolescent mental health, child psychiatry, saħħa mentali fit-tfal fl-adolescenti u kemm importanti li jkollna iktar riżorsi minn dak lat. Tippuxja wkoll il-ħsieb kemm importanti l-isport fit-tfal tagħna. F'din l-attività ġew organizzati diversi logħob u divertiment immirat għall-familja kollha, b'mod speċjali għat-tfal li pparteċipaw f'dan l-avveniment.